huwa ġuħ li għandi huwa aptit, huwa stress, huwa ejja, jew forsi huwa għarċ. U ħafna drabi aħna malli ħossu dik isa daqsxejn ta' garra jew ma nafx naqbad ngħidilha fl-istonku naqbdu u morru fil-friġġ għax naħsbu li għandna l-ġuħ. Però ġieli ġratilkom illi jadilek il-ħsieb li għandek il-ġuħ. Tkun qed tagħmel xi ħaġa, allura tkun biżi, u f'daqqa waħda dak il-ħsieb jitlaq, tinsieħ. Fil-verità tinduna tgħid ara, basta 5 minuti ilu ħsibt li għandi l-ġuħ, fil-verità ma kien ġuħ xejn. Issa, kieku aħna nkunu dejjem reattivi illi ma li nħossu dik il-daqxej ta' garrajek fl-istonku immorru niġru għal-friġġ, ara kemm ħankun qegħdin niklu kaloriji illi m'għandniex bżonn. U l-kaloriji li m'għandniex bżonn ma ħajmorru kien ħlief bħala xaħam f'żaqna jew fil-body parts fejn ġisimna tendenza illi jżommhom. Allura dan kif se jaffettwa ir-riżultati li ħanġib u x'nista' nagħmel fuqha. Ħandawru l-ewwel slide. Mela, tajjeb, mela, flok minti ħatmur tiġri għal ġol friġġ, ħan issuġġerilek illi tipprova din is-sistema illi ħansemmilek. Number 1. Ħu tazza ilma. Jekk tara li inti malli ħadd tazza ilma dak isu l-aptit mexa, jista' jkun number 1 kif edna għax forsi inti sib xi oħra tagħmel, allura indunajt illi fil-verità ma kienx ġuħ. Però jekk inti xrobt u telaq, dak jista' jkun illi fil-verità kien qaċċ. Ara kemm tajba. Jiġifieri kultant moħħna kif jinterpreta il-ġuħ u l-qaċċ, tant huwa simili, tajjeb, illi faċli tħawdu li jkun ġuħ meta fil-verità jkun qaċċ. Allura, l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel jekk taħseb illi ma wasalx il-ħin biex tiekol, għax mhux normali tikol dak il-ħin, hu tazza jew 2 ilma. Mela jista' jkun li hemm fatturi oħrajn illi qed jagħmlulek hekk, jiġifieri jista' jkun illi inti pereżempju fil-verità qed tipprova ssib żvok. Jista' jkun illi għal-mod tal-kelma inti qed tipprova taħrab mis-sitwazzjoni. Min naf eżempju qed tistudja jew qiegħda tistudja mat-tfal tiegħek, tajjeb, u qiegħda stressjata. U biex isu taħrab minn dak il-ħsibijiet li għandek f'moħħok minn dik lejja tmur tiekol. Jista' jkun dak huwa l-każ u mhux vera li huwa l-ġuħ. F'dak il-każ ħan nissuġġerilek xi ħaġa oħra. Illi flok ma tixrob sempliċement ilma illi f'żewġ boqriet jitlaq, ħan nissuġġerilek illi tagħmel għal-mod tal-kelma belatie. Jew tagħmel xi ħaġa sħuna, għaliex? Għax meta l-oġġett huwa sħun, number 1 inti bil-fors ħad tixrob ftit, għax la jkun jaħraq inkella ħajħraqlek il-sienek u ma tkunx komda, tajjeb? Però apparti minn hekk, għax inti qed tieħdu bil-mod, dak minnu nnifsu wkoll qed jikkalmak. Tajjeb, allura dak il-ħin dak li kollu bżonn jekk inti stressjata, m'għandekx bżonn verament li tiffanga biex jgħaddilek, għandek bżonn xi ħaġa biex tikkalmak. U iva, likwidu li jkun jaħraq naturalment ħajjejnek anka biex tikkalma anka dik is-sitwazzjoni. Anka jekk tieħu dik it-tazza teġa' ħdej it-tifel tiegħek waqt li qed tistudjaw, diġà ħafna ħjar milli inti ħadd iżvoga fl-ikel naturalment. Tajjeb, jista' jkun illi tkun ejja jew ansjetà jew aptit ta' xi ħaġa ħelwa jew morra. Again, mhux bil-fors huwa sinjal illi inti bil-ġuħ. Jista' jkun illi min jgħidli pereżempju qed niftakar issa. Jiena jkolli aptit dik xi ħaġa ħelwa. U jiena ngħidlu isma' fil-passat kellhom il-ħelu lest, kellhom pereżempju daw il-Cadbury Toblerone u dawk l-affarijiet, jew kienu jmorru għal xi ħaġa aktar naturali. U fil-fatt ħan nissuġġerilek illi kull meta inti jkollok dik id-daqsxejn tal-iblieba għal-ħelu, ħadd tieħu ftit nazz. Issa min jgħidli ma n-nazzi ħaxxan ukoll jifa naqblu, tajjeb. Però aħjar milli inti tidra dipendenti fuq it-sokkor, tidra illi meta għandek dik in-naqra rokna vojta, jew ġej dak l-istress jew għandek aptit dik ix-xahar tajba. Dak in-naqra nazz, apparti li huwa sustanzjuż ħafna, ħajnaqqaslek mill-leblieba ta' zokkor. Għax fil-verità ġismek m'għandux bżonn iktar zokkor li jkollu bżonn huwa nutrienti oħrajn meta inti tħoss illi wasal iż-żmien ta' ċikkulata. Tajjeb biex ngħidu hekk. Mela, di interessanti ħafna. Iktar m'għandhom ma nikol, iktar suppost jaqbadni ġuħ, jew le. Kemm interessanti. Hemm min jagħmel il-ġranet ma jikolx u jgħidulek iktar qabadni ġuħ l-ewwel ftit sigħat, milli qabadni ġuħ illum li forsi li jumejn tlieta ma nikol. Nota bene, mhux qed ngħidu hawnhekk illi inti ħad tagħmel xi kapulavur għax iddum ma tikol, imma hemm min forsi anke minħabba operazzjonijiet u affarijiet simili, illi jkollu bżonn jagħmel ġranet ma jikolx. Li sabu huwa illi dak l-aptit tal-ġuħ mhux neċessarjament illi jiżdied, anzi jgħidulek normalment jonqos. Dak qed jurina illi ġisimna m'għandux bżonn jiekol biex jibqa' ħaj, li għandu bżonn żgur huwa illi jixrob. Imma jekk ma niklux, awtomatikament anke l-muscles tagħna, it-toning tagħna ħajjibda jitlaq.
Naturalment, wara li jitlaq il-muscles jibda jitlaq anka x-xaħam. U nibdew niddendlu ftit ftit, allora nibdew nikriħu. Allora li ma niklux għat mija soluzzjoni. Pero jista' jkun kif ġieli tkellimt anka fil-passat, illi jkun hemm sistemi oħrajn fejn tajt pereżempju isma' jiena indum ma nibda nikol matul il-ġurnata, l-ewwel katija tkun f'nofsinhar. Irrelevanti, mhux importanti fix xejn tikol, l-importanti li tkun kilt kollox. Allura it's okay jekk inti li kelt tiegħek tal-ġurnata tibda tieklu minn nofsinhar. Basta tkun kilt kollox. U dik hija importanti ħafna ukoll. Ma nafx għandix slides oħrajn? Le, m'għandniex. Mela, recap żgħira? Passoltu mhuwiex importanti fiex ħin tikol imma x'tikol u kemm tikol. Number 2, qabel ma tmur ġirja l-friġġ, ara jekk huwiex qaċċ li għandek jew jekk ġenwinament għandek bżonn tistrieħ jew taqta'. F'dak il-każ xi ħaġa sħuna, xi ħaġa forsi li tirrilassak, li tikkalmak, għaliex le ħamorru nimxu pereżempju dak diġà ħajjina nikkalmaw ukoll, allura awtomatikament dawn l-affarijiet tagħmilhom ġurnata wara l-oħra. Ara inti kemm ħati franka kaloriji, għax minn flok minti qed tmur tikol, inti qiegħda tmur tagħmel xi ħaġa ta' rilassament. Jekk għandkom bżonn xi ħaġa, ħanitlobkom illi kemm sempliċement ikkuntattjawna, nixtieqkom illi tagħmlu like jew love u share ta' dan il-post, ħalli kemm jista' jkun din il-pjaga li għandna Malta ta' obeżità nindirizzaw bl-aħjar mod possibbli. Niltaqgħu.